Illum issir it-tifkira ta' Santa Ġertrude Verġni. Kienet għada tifla ta' 5 snin meta l-ġenituri ta' Ġertrude fdaw it-trobbija ta' bintom l-istorijiet ċisterċensi fil-monasteru Benedittin ta' Helfta fil-Ġermanja. Imħarġa fl-ilsna klassiċi, fl-iskrittura u f'kull sena artistika, it-tifla kibret l-aktar fl-imħabba ta' Alla u fid-devozzjoni l-Ewkaristija. Kienet sewwa sew din id-devozzjoni l-Ewkaristija li daħlet lil Ġertrude meta kienet għadha tagħżuha fil-ħajja kontemplattiva u mistika, l-aktar tal-misteru tal-inkarnazzjoni, tal-imħabba divina u tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Ħalliet kitbiet spiritwali il-ġmiel tagħhom u bosta snin wara l-mewt qaddisa tagħha dawn kellhom jagħtu sehem kbir fit-tisħiħ tad-devozzjoni u t-tixrid mal-Ewropa kollha tal-kull kien il-qalb imqazza ta' Ġesu. Waqt waħda mill-viżjonijiet li kellha, Santa Ġertrude sejħet minn Ġesu innifsu bħala l-ħabbara tal-imħabba divina tiegħu għall-bnedmin. Din hija xebba mimlija bil-erf u waħda mill-għaqlin li ħarġet tilqa' lil Kristu bil-mużbieħ jixel fida.